wasalna fil-5 programm tal-sensiela ta' studji tagħna ħajja ta' tifħir u qima. U qed ngħidu li sabiex tfaħħar il-mulej, mill-mulej tal-istruzzjonijiet li qegħdin nisma' nistgħu nisfnu nkantaw, indoqqu, naqbżu, naraw, ngħidu, warsqu. Dan huwa kollha sinjali li bihom infaħru l-mulej. Minfatt hija minn fejn ġejja l-kelma ħalleluja. Ħallel tfisser li tfaħħar l-Alla bl-ajjad, bl-istorbju, bil-kant, bit-tifħir, bid-daq tal-istrumenti. Għalhekk ħalleluja. Min-naħa l-oħra, qima huwa stil ta' ħajja. Bħalma qed ngħidu matul il-programmi ma jiswa xejn jekk inti toqgħod tfaħħar il-mulej imma ħajtek permezz ta' ħajtek m'intix qed ittieħ il-qima li qed jistenna minn għandna. Jekk inti m'intix tgħix skont l-istruzzjonijiet tiegħu, it-tifħir għall-Alla ma jfisser xejn. Għaliex Alla jrid qalbek qabel it-tifħir tiegħek, jekk qalbek mhux qedem minnu li qed tfaħħar il-mulej. Fil-fatt qed nitkellmu f'dan il-programm, l-aħħar programm konna qed nitkellmu fuq l-andar, il-post edna li huwa l-post ta' separazzjoni, u llum se nkomplu nitkellmu fuq dan il-post. Ħanidħlu naqra fuq l-istorja ta' Rut u Boaz, għaliex l-istorja ta' Rut u Boaz bdiet minn fuq l-andar, hemm ħafna affarijiet li nistgħu niddiskutu rigward l-istorja ta' Rut u Boaz. U allura ejja ħanitilqu minn hawnhekk ħanibdew il-programm tagħna billi ħanaqraw Rut kapitlu 2 vers 20. Hawnhekk ħanaraw Naomi tagħti istruzzjonijiet lil Rut. U Rut kapitlu 2 vers 20 jaqra hekk. U Naomi wieġbet lil mart bina. Imbierek hu mill-mulej li ma warrabx il-ħnina tiegħu la mill-ħajjin u lanqas mill-mejtin. U Naomi s-suktat tgħidilha dak ir-raġel u qaribna. U li għandu dritt tal-fidwa fuqna. Xi ħaġa li għedna diġà ħanerġa' ngħiduha u forsi nerġa' nirrepetuha fil-programm, ma ninsewx li Boaz huwa tipoloġija ta' Jexua u Rut hija tipoloġija ta' Iżrael. Issa nispjegawlkom aktar il-qudiem fil-programm xi ġifieri. X'qed naraw hawnhekk, qed naraw il-Naomi tħeġġeġ ir-Rut sabiex tmur l-għalqa fejn kien qed jidres il-qamħ Boaz, tistennieh jiekol u jixrob u mbagħad tmur ħdejh x'inhu ikun rieqed u timtet ħdejh hemmhekk u tikxiflu saqajh. Dan huma kollha sinjali li qed naqraw għalkemm forsi mhux kulħadd ikun jaf x'ġifieri. Pereżempju għalfejn qaltilha mur l-ewwel ħallih jiekol u jixrob. Għaliex qaltilha tħallih x'jarfek qabel jiekol u jixrob. Għaliex ma kienx sew illi min jaf kemm ikunu ilhom jistennew din il-ġurnata biex jidirsu il-qamħ. Diġà għedna li tkun ġurnata b'naqra żiffa biex il-mument li jollu il-qamħ il-qoxra tkun tista' ttir mar-riħ u teqpa' biss il-qamħa bżonn juża, ma kienx sew allura li wara dik l-istennija kollha tmur Rut u tgerfax il-pjan ta' Boaz billi jitlaq kollox biex imur jiġri warajha. Allura qaltilha teħ ċans ħalli l-ewwel jaħdem ix-xogħol li għandu jaħdem hija fisriħ jiekol jixrob u mbagħad inti tagħmel dak li għandek tagħmel. Naraw ukoll li Naomi li Rut qed tgħidilha wkoll f'Rut kapitlu 3 minn versi 1 sa 4 naqraw hekk ara. U Naomi il-kunjata qalet lil Rut, binti, ma jgħidillekx li għandi nfittex li tinġabar għal ġid tiegħek stess. U issa forsi Boaz mhux qaribna dak li int kont ma' tfajliet tiegħu. Ara l-lejla u jkun iderri l-andar tax-xejr. Mur inħasel, indilek bil-frieħa, xid fuqek l-aħjar ilbies u mur l-andar. Tħallihx jarfek sakemm ma jkunx kiel u xorob, meta mbagħad jimtiegħed sib il-post fejn ikun hemm mindut mur ħdejh ikxiflu n-naħa tal-riġlejh u mtettem. Imbagħad u jgħidlek x'għandek tagħmel, dan il-passaġġ fih ħafna affarijiet interessanti. Xi ħaġa li żgur ħanikkonkludu biha huwa vers 3 ta' kapitlu 3 dawk li qed jisimgħu jistudjaw magħna din is-sensiela iktbu Rut 3 vers 3 ħalli meta naslu fl-aħħar terġgħu taqrawh. Qed tgħidilha Naomi li Rut mur inħaseb, indilek bil-frieħa xid fuqek l-aħjar ilbies u mur l-andar. Din hija xi ħaġa interessanti meta niġu biex napplikawha fir-ren spiritwali. Ejja ħankomplu.
Allura qed naraw li Naomi li Rut batita l-andar fejn qed jaħdem Boaz. U qed naraw li l-andar u fejn hemm dak li jifdi, hemm konnessjoni bejn dak li se jifdi u l-andar. Dak li jifdi fejn sibu fl-andar. Diġà għedna l-andar huwa l-post. Spiritualment huwa l-post ta' qima huwa fejn aħna niltaqgħu ma' Jaxua huwa l-feddej tagħna fejn ħa niltaqgħu miegħu fl-andar. Interessanti. Interessanti l-mod kif kien isir id-dris, kif kienu jidirsu il-qamħ. U bħalma jiddirkom fil-programm ta' qabel da kienet tkun il-gniedes li kienu qed jiġbdu normalment żewġ ġebliet ċattit għal fuq xulxin, kienu jkunu żewġ ġebliet marbutin fuq xulxin u il-gendus jiġbidhom jgħaddi minn fuq il-qamħa u bil-pis ta' dan il-ġebel il-qamħa tiġi separata minn mal-qoċra. U mbagħad hawnhekk fejn jidħol il-bniedem jerġa' u jerfa' l fuq bil-pala f'ġurnata ta' żiffa biex il-qoċra ttiru ta' qamħa biss. Li qed naraw hawnhekk qed naraw konnessjoni bejn il-feddej u l-andar. U allura qed naraw issa daw iż-żewġ ġebliet fuq xulxin marbutin illi anke bħala laqam tagħhom xi ħaġa li kienu jirreferu għaliha hija li l-ġebla ta' fuq hija magħrufa bħala ir-raġel u l-ġebla ta' taħt hija magħrufa bħala il-mara. Din hija simbolika għall-att ta' żwieġ. Interessanti ħafna da li qed ngħidu. Fil-fatt biex naraw is-sinifikat ta' daw iż-żewġ ġebliet relatati ma' żwieġ, anke nistgħu naqraw x'hemm miktub fil-ktieb ta' Ġob, jekk immorru fil-ktieb ta' Ġob, kapitlu 31, vers 10, meta Ġob qed jitkellem fuq il-mara tiegħu jekk għamel xi ħaġa ħażina, Ġob qed jgħid ismek jien ħares lej mara, ħalli l-mara tiegħi tħares lej raġel. U hawnhekk hekk qed jgħid Ġob bara, ħadd itħan marti għal ħadd ieħor u jmelu fuqha irġiel oħrajn. Nerġa' ngħid, ir-referenzi hija ħadd titħan marti, fejn titħan inti titħan fuq l-andar. Qed naraw ġifieri l-andar dan huwa importanti li qed ngħidu l-programm tal-lum. Meta qed ngħidu li l-andar huwa post, spiritwalment huwa post ta' qima. Allura hawnhekk qed naraw li l-mara ta' Ġob setet anke twettaq adulteru f'dan il-post. Ma ħa nitkellmu fuq dan. Illa nix ma ninsewx xedna fl-ewwel programm. L-andar ukoll huwa post ta' ġudizzju u dan diġà rajnieh f'Ħosea kapitlu 13 fejn jgħidilna għalhekk ikunu bħal sħaba fis-sebħ u bħal nida li tgħid malajr, bħal karfa li ttir mill-qija u bħal duħħan ħireġ mit-tieqa. Mela hawn diġà rajna fil-programm ieħor li l-andar huwa post fejn isir il-ġudizzju. Imma mhux biss għalkemm qed naraw li huwa l-post fejn isir il-ġudizzju dan huwa post fejn spiritwalment jirrappreżenta fejn jiġu separati it-tajbin mill-ħżiena. Illa għaliex nerġa' ngħid issa meta nerġgħu nirreferu għal Naomi 3 vers 3 biex tidħol f'dan il-post inti ma tistax tidħol kif jidillek inti. Il-Mulej qed jgħidlek issa deħel għal qima tidħol kif qed ngħidlek jien. U xi ħaġa rridu ninnotaw hija l-mod kif Naomi batet ir-Rut u Rut fil-ħin ta' bżonn, meta verament kellha bżonn, feddej fejn marret l-andar. Fejn morru aħna meta għandna bżonn il-feddej u l-feddej aħna għandna bżonnu kull ħin u kull mument u kull ġurnata, fejn morru fl-andar fil-post spiritwali fejn iltaqgħu miegħu. Jista' jmur kulħadd ħabib tiegħi fuq l-andar. Alla ma qed iżomm mill-ħadd milli jiġi biex jiltaqa' miegħu. Fil-fatt aħna naraw illi Rut hija simbolu ta' Iżrael. Rut hija Moabija. Waqt li Boaz huwa tipoloġija ta' Jaxua, dak li ser jifdija. Mela x'qed naraw ir-Rut tirrappreżenta lill-pagani.
li jridu jersqu lejn Alla. Ma ninsawx li Rut kienet Moabija, ma kienx temmen falla ta' Izrael, sakemm mitilha r-raġel ġiet biex titlaq minn ma minn hawn għaltela mur inġabar mal-familja tiegħek għal xejn qiegħda miegħi, għaltela rrid niġu warajk Alla tiegħek ikun Alla tiegħi, il-poplu tiegħek ikun il-poplu tiegħi. Alla wieħed, poplu wieħed, liġi waħda. U dak li qed naraw hawnhekk, allura qed naraw mara Moabija li issa ġiet għand il-febbej biex jifdija. U biex jifdija ma marritx għand xi ħadd minn ta' niesa, imma marret għand xi ħadd fil-poplu tal-Alla. Illa għaliex Jaxua jista' jifdina, ibn Alla, ħadd iktar ma jista' jifdina, ħankomplu naraw. U naraw illi ġiet u rrispondi tal-ħlewwa ta' Boaz anke waqt li kienet fuq l-andar. Araw xi ġmiel. Rut kapitlu 2 vers 8. U Boaz qal lir-Rut: Ara, qiegħda tisma' binti, tmurx tlaqqat falqa oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn? Iqpa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq il-għalqa li jkunu jaħsdu u imxi warahom. Ara, u sejt il-ħaddiema biex ma jmissukx, ma setgħux ikeċċuha minn hemm diġà għedna fil-programm ieħor dan. Meta jieħdok laċ mur ħdejn il-ġaral u jxrob minn hemm mnejn jixorbu il-ħaddiema. U niżlet wiċċa fl-art u qaltlu: Kif sib kniena f'għajnejk u ħarist lejja, jien li jiena mara barranija, xi ħaġa li aħna ngħidu għal Jaxua, kif sibna ħniena f'għajnejk? Aħna li jaf kemm kasbarnik, aħna li jaf kemm ġejna kontrik, ħafna Kristjani għadhom sal-lum iwettqu dak li dolu aħna adulterju spiritwali ħan nitkellmu fuqu. Ma Jaxua lest li jaħfrinna bħalma Boaz aċċetta lil Rut, Jaxua jaċċetta lilna. Ħankomplu. U wieġeb Boaz: Għaluli b'kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek. Ħallejt il-missierek u l-ommok u lill-art twelidek. U tlaqt għalant il-poplu li nċejn ma kont tafu qabel. Qed taraw ħbib tiegħi aħna rġunu niġu mlaqma mal-poplu Iżraelit. Iżrael huwa s-siġra naturali u aħna siġra salvaġġa imlaqma. Anke jekk ma nafux il dan il-poplu, imma niġu għandu nitalmu il-kelma tal-Alla minn għandu u nsiru poplu wieħed. Ejja ħankomplu. Il-mulej ħalsek tagħmilek, ħlasek ikun sħiħ minn għand il-mulej Alla ta' Iżrael li int ġejt tisken taħt ġwenħajh. Rut wieġbet: Jalla nsib ħniena f'għajnejk sidi, għax int farraġtni u kellimt il-qalb tal-qaddejja tiegħek għalkemm jiena m'iniex daqs waħda mill-qaddejja tiegħek. Anki aħna l-fatt li maħniex Iżraeliti, imma aħna sibna ħniena f'għajnejn Alla u Alla ma jużax żewġ rigi differenti għal żewġ persuni differenti. Jekk aħna llum imlaqma mal-poplu tiegħu, Alla iħobbna, Alla ittina dak li wieħed lill-poplu tiegħu, iħobbna daqskemm iħobb lill-poplu tiegħu. Min-naħa l-oħra aħna rridu nżommu l-liġi il-kelma tal-Alla bħalma l-poplu tiegħu iżomm il-kelma tal-Alla. Bħalma Alla jitrattana l-istess daqsu lidu, aħna rridu nersqu lejn Alla bil-mod li Alla talab illu lidu bħala poplu Iżraelit. Għedtilkom li interessanti ħafna huwa l-fatt li vers 10 ta' kapitlu 2 jgħidilna u niżlet wiċċa fl-art u qaltlu. U hawnhekk fejn jidħol il-qofol kollu ta' dana it-talim. Talim ta' tifħir u qima. Nerġa' nirrepeta ruħi biex żgur tifhmuni. Niġu nfaħru l-mulej bil-kant, bid-daq tal-istrumenti, bis-sfin, bit-tixjir ta' bnadar, blajjat, bil-ferħ. Dak huwa l-mod kif għandna nfaħru lill-mulej. U stess għalilna biex nagħmlu hekk meta naqraw is-salmi. U naraw kif għandna nfaħru il-mulej. Min-naħa l-oħra, qima ma jfissirx li inti tkanta lill-mulej. Qima hija dan li qed naraw hawnhekk Rut tinżel wiċċa mal-art biex tfaħħar il-mulej. Illa x'qed ngħidu dax tara ħafna worship leaders imma aħna isemma magħha worship leaders. No, mhumiex worship leaders, huma praise leaders, illa li għax worship huwa stil ta' ħajja. U naraw ħafna minn daw il-mexxejja tismagħhom qabel jibdew. Is-service, come let's worship the Lord, come let's worship the Lord.
Le, come let's praise the Lord, dejjem faħru l-mulej. Għax inti ħadkanta tfaħħar il-mulej. Worship, tqim, hija xi ħaġa li inti tagħmel bħajtek u mhux bil-kant għalkemm waqt li qed kantek qalbek eben qiegħed tqim il-mulej. Imma dik mhix il-qima, l-qima hija l-mod ta' kif tgħix. Ejja ħanaraw xi tajt il-kelma fuq il-qima u fil-fatt il-kelma Ebrajka li tintuża fil-kitbiet oriġinali tal-kelma talla hija l-kelma xaħa. Il-kelma xaħa tfisser biex tinxteħet mal-art. Naraw anke kemm tixxibaħ ħafna mal-kelma inxteħet il-kelma xaħat. Ma ninsewx illi il-lingwa Ebrajka hija dik il-lingwa li dol aħna tas-sema. Il-lingwa li bija jitkellem Alla il-missier, s-sena naf li min jgħid li samaw kelmu bl-Ingliż u min samaw kelmu bl-Amerikan u bil-Malti. Ma ninsewx illi il-lingwa tas-sema hija l-lingwa Ebrajka u l-lingwi l-oħra kollha tad-dinja. Issibilhom kull lingwa li hawn fid-dinja issibilha kliem illi ġej mill-lingwa Ebrajka. Kull lingwa fid-dinja għandha xi kliem illi ġej mill-lingwa Ebrajka għaliex fil-Babilonja kien hemm lingwa waħda u minnha ħarġu l-lingwi kollha. Ejja ħankomplu, il-kelma xaħa li tfisser tintefa' wiċċek mal-art. Din il-kelma nsibuha f'żewġ rakkonti interessanti fil-Bibja u ħanaqrawhom. L-ewwel waħda qiegħda f'Ġenesi kapitlu 22 vers 5. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. X'kien qed jidhom hawn Abraham? Ħalli mmorru naqbdu l-kitara u noqogħdu nkantaw il-mulej? Le. Ħammorru nagħtu qima l-mulej, ħammorru biex nobdu l-istruzzjonijiet li jutana. X'kienu l-istruzzjonijiet li Alla ta' l-Abraham? Allu utla fuq il-post fejn qed ngħidlek jien, il-post li huwa interessanti nitkellmu fuq ukoll. U is-sagrifika li hemmhekk lil-ibnek Iżak. U Abraham qallhom żommu l-ħmara u ħallina u t-tifel immorru nagħtu qima l-mulej. Ħammorru nagħmlu dak li l-mulej qed jgħidilna, ħanissottomettu ruħna għal dak li Alla qed jgħid, ħalli aħna ninżlu wiċċna mal-art għax aħna maħna xejn qudiemu li hu kollox. Dik li tfisser meta tgħid inti tinżel wiċċek mal-art il dak il-bniedem li għandek quddiemek inti qed tgħidlu isma' jiena sottomess taħtek. Għaliex qed ngħid il-bniedem? Għax din mhijiex xi ħaġa illi nagħmluha ma' Alla biss. Fil-Bibja nsibu anke nies illi nniżlu wiċċhom mal-art biex jagħtu qima nies oħra. Ma fiha xejn ħażin. Għaliex hemm huwa mod tan-naħa tal-Vant kif kienu jesprimu ruħhom meta qed jgħidulhom isma' aħna sottomessi lejkom. Ejja ħanarawha di fejn qiegħda. U din nsibuha fil-tib ta' l-Eżodu kapitlu 18 vers 7 fejn jgħid hekk. U Mosè, fuq Mosè ħanitkellmu issa, ħareġ jiltaqa' ma' ħatnu u martu. Sellimlu u bisu u bdew jistaqsu ħatilli joħroġ tajjeb u daħlu fit-tinda. Il-kelma sellimlu hija l-istess kelma li uża Abraham meta qallhom ħammorru l-qimu. Il-kelma xaħa. Dak li qed jgħidu illi Mosè xaħa u bisu. Ġifieri Mosè qimu taħ qima niżel wiċċu mal-art quddiem ħatnu bħala mod ta' rispett. Din hija d-differenza bejn it-tifħil u l-qima ħbib tiegħi. Meta Ruth niżlet wiċċha mal-art quddiem Boaz kienet qed taraf illi kienet qed tgħid il-Boaz isma' jiena il-qaddejja tiegħek, jiena ħanoqgħod għall-ordnijiet tiegħek, jien ħannisma' minn dak li inti qed tgħidli, jiena ħanisma' l-istruzzjonijiet tiegħek. U dan huwa l-mod li aħna bih nagħtu qima lil Alla meta noqogħdu għall-istruzzjonijiet tiegħu. Allura kif jista' jkun inti tagħti qima l-Alla jekk inti tgħid il-isma' illum aħna m'għadniex taħt il-liġi, m'aħniex taħt l-istruzzjonijiet t'Alla. Jekk inti m'intix taħt l-istruzzjonijiet t'Alla, taħt li ma istruzzjonijiet qed taġixxi f'ħajtek. Taħt min inti sottomess, quddiem min qed tinżel tatura bil-mod kif tgħix. Din hija d-differenza, dan huwa l-enfasi ta' dan il-programm, id-differenza bejn it-tifħil u l-qima. Kanta mela lej ifraħ, isfen, għajjat. Ma tittex ħajja sottomessa għall-istruzzjonijiet ta' Alla.
li tinxteħed wiċċek mal-art qedtilkom diġija kultura tal-pajjiżi tal-Lvant. Narawhom ħafna fil-fatt anke meta naraw ħafna nies jitolbu min-naħa tal-Lvant naraw kif jinżlu wiċċhom mal-art. U mbagħad ma' żmien meta daħlet il-Knisja Kattolika naraw li dal-affarijiet naqra bdew jinbidlu spiċċajna tinżel l-arku btejk u taqaf hemm. Imma l-istess il-bażi ta' kollox ġej bit-tradizzjonijiet tan-naħa tal-Lvant. U dik kienet tintuża biex tagħti unur u rispett lil xi ħadd li huwa akbar minnek. Ma fiha xejn ħażin qed naraw li Mosè għamilha ma' ħatnu. L-istess ħaġa Abraham għamilha quddiem Alla. Nerġa' ngħid, ima ma tfissirx tkant ħbib tiegħi. Ima hija stil ta' ħajja. Il-kant u ħsejjes oħra huma forma ta' tifħir, huma fihom xejn ħażin, anzi huwa importanti li b'dan il-mod infaħru l-Alla. Imma nerġa' ngħid da ma jfisser xejn jekk qalbek ma tkunx hemm. U hawnhekk nidħlu għal biċċa l-oħra tal-programm issa. Għax jekk qalbek mhix qedem, allura inti jekk mhix qiegħda l-Alla qiegħda xi ħadd ieħor. U naraw li l-andar issa, l-andar fejn huwa post ta' qima. Jista' jkun ukoll post fejn il-kredent iwettaq adulterju. Il għaliex. Anke fi żmien li qed nitkellmu fi żmien Rut u Boaz, anke mill-istorja ta' Rut u Boaz nindunaw illi fuq l-andar kien isir naqata namrar ukoll, kienu jintaqgħu jaħdmu l-arajjes hemmhekk jekk tfajla imweda lil xi ġufni tnejn kienu qed jaħdmu hemm u ovvjament taħt il-għajn kien itjew xi daqqatajn ħares jitqilha u min-naħa l-oħra terfajnejha tħares lejh u titpaxxa taraħ jaħdem u tuħu pjaċir illi dak huwa r-raġel futur tagħha. Kienu jiġru dal-affarijiet anke fuq l-andar. Illa għaliex għax l-andar bħalma spiritwalment aħna niġu ninnamraw ma' Jexua. Mhux ninnamraw biss ħafna iktar milli ninnamraw. Għalhekk qedtilkom l-andar jista' jkun post fejn iseħħ adulterju spiritwali. Il għaliex inti qed tersaq fuq l-andar qed tinnamra ma' Jexua. Imma hija wkoll relazzjoni bħal ta' żwieġ. Jexua huwa l-arus u aħna l-arusa tiegħu. Interessanti ħafna qed naraw li huwa post fejn jinnamraw iż-żgħażagħ. Imma wkoll jista' jfisser u hawn fejn noqogħdu attenti, jista' jfisser illi inti fuq l-andar waqt li qed taħdem għajnejk jafu jmorru fuq mara oħra li qed taħdem hemm. Rajna x'qalla Boaz li Rut għall-amur kompli jaħdem mal-bniet l-oħra, ġifieri kien hemm nisa jaħdmu fuq l-andar mhux il-ġilbies. Il-mument illi inti rfajt għajnejk lejn mara oħra qed twettaq adulterju u dan l-adulterju jista' jkun anke spiritwali. L-adulterju jista' jkun spiritwali il għaliex inti tidħol minn għalik qed qim l-Alla għax qed tiċċelebra nerġa' ngħid iddispjaċini jkoll insemmi daw il-festi pagani illi l-Knisja tiċċelebra mad-dinja kollha. Meta inti qed tiċċelebra l-miliet qed twettaq adulterju spiritwali. Meta inti qed tiċċelebra l-festa ta' San Valentinu, inti qed twettaq adulterju spiritwali. Meta qed tiċċelebra l-Easter li maħniex kmandati niċċelebraw, inti qed twettaq adulterju spiritwali. Għaliex għax qed twettaq qed tiċċelebra festi magħmula mill-bniedem u mhux xi ħaġa li Alla ordnanna. Jiena dejjem ngħid hemm 7 festi li Alla ordnanna biex niċċelebraw. Tibilawix, tħallux minn ibellaħħilkom li dawk il-festi m'għadhomx jgħoddu għall-oħra tiegħi. Tħallux minn aqarraq bikom aktar. Ejja ħankomplu. Allura qed naraw li l-andar jista' jkun il-post fejn il-krident iwettaq adulterju, jew jipprostitwixxi ruħu. U dan interessanti nsibu ħafna skritturi li jirreferu għal dan l-adulterju spiritwali. Il-għaliex nerġa' ngħid, l-att ta' żwieġ fiżikali huwa tixbieħa tal-għaqda tagħna ma' Alla. Alla meta nidħlu fl-andar jiġi u
isir mana intimu, għandna relazzjoni intima, aħna u Alla bħalma raġel għandu relazzjoni intima ma' mara, hekk ukoll raġel għandu hekk ukoll Alla għandu relazzjoni intima mal-arusa tiegħu. U din ir-relazzjoni intima isseħħ fuq l-andar. Bħalma ħanaraw iktar il-qudiem. Ħankomplu imma. Allora dana qed ngħidu ifisser li meta l-kredent jersaq il-bogħod minn Alla. Allura issa qed iwettaq dak l-adulterju spiritwali. Kif nista' nersaq il-bogħod minn Alla jien? Jien Alla nħobbu tant, nitolbu tant. Inti tista' tersaq il-bogħod minn Alla meta minn għalik li qed tqim l-Alla bil-mod kif taħseb inti u bil-mod kif taħseb inti Alla ma jistax jersaq lejk. Imma mhux Alla li qed imur il-bogħod, huwa inti li qed tpoġġi lilek infusek il-bogħod minn Alla b'dak li inti qed tagħmel. Eżekjel, il-ktieb l-iskroll ta' Eżekjel kapitlu 23 vers 37. Ara x'qed jgħid Alla. It-tnejn adulteri u hemm id-dem f'idejhom waqgħu fl-adulterju ma' Allathom. Kif tista' taqa' f'adulterju? Illa rix tqim Alla toħra. Kif tqim Alla toħra? Billi tiċċelebra festi illi Alla mordna nix niċċelebraw. Hemmhekk qed twettaq adulterju spiritwali. Nerġa' ngħid u ħanaqpa' ngħidha x'naf jibes il-messaġġ. Imma tinsawx illi il-kelma t'Alla mhux qegħdem biex tarax il-widnejn, il-kelma t'Alla hija xabla li taqta' miż-żewġ naħat. Ħosea, il-profeta Ħosea li nħobb nistudja ħafna jiena għaliex Ħosea huwa l-profeta għalina. Aħna li nagħmlu parti minn Iżrael, aħna li aħna imxerda mad-dinja kollha. Ħosea huwa l-profeta li qed jgħaddi l-messaġġ lilna. U hemm messaġġ interessanti ħafna ħbib tiegħi huwa vers partikolari wieħed li nsibu f'Ġeremija. Ma niftakarx fejn hu blamment imma naf xi jgħid illi Alla hemm xi ħaġa li ħjagħmilha b'qalbu kollha u b'saħħtu kollha. U di taffaxxinani, tinteressani. Jiġifieri Alla ħjuża s-saħħtu kollha, Alla ħjuża l-qawwa tiegħu kollha biex din xi ħaġa li qed jgħid jagħmilha żgur. X'inhi dik xi ħaġa? Li jerġa' jaqqat il-poplu tiegħu, 12 il-tribu jerġa' jiġbor l-Iżrael inferxa mad-dinja kollha, jaqqadha ma' Ġuda u nerġgħu insiru poplu wieħed taħt Alla wieħed taħt liġi waħda. Alla qal di ħanagħmilha b'qalbi kollha u b'saħħti kollha. Ħankomplu. Ħosea kapitlu 4 vers 12. Il-poplu tiegħi imur jistħarreġ l-ewda tiegħu u l-ħatar tiegħu ħabbarlu għax l-ispirtu taż-żina tellifhom it-triq u żnew u tbedu minn Alla tagħhom. X'qed naraw hawnhekk Alla qed jgħidilna fuq nies illi qed ifittxu allat oħra. Nies illi qed jaduraw allat oħra mhux qed jaduraw l-Alla ta' Iżrael u nerġa' ngħid jekk inti ma temminx li tittimxi mal-istruzzjonijiet ta' Alla ta' Iżrael jekk inti wieħed minn dawk li temmen li m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla li skont kif Alla ta' minn fuq Mawntanja Sinaj lill-poplu tiegħu, allura inti qed tadura allat oħra. Dan mhux qed ngħidu dan għax hemm miktub fl-iskrittura. Inutli tipponta subajk lejja, subajk ippuntah lejn l-iskrittura x'hija l-iskrittura li qed tgħidu dan id-diskors. U x'qed jgħidilna Alla? Qed jgħidilna meta tagħmlu hekk tkunu qed twettqu adulterju. Skrittura oħra mill-ktieb ta' Ħosea. Ħanaraw x'jgħid Ħosea kapitlu 9 vers 1 għarax qed jgħid la tiftaħarx Iżrael. La taqbiss bil-ferħ bħal ġnuż. Inti żnejt u tlaqt lill-Alla tiegħek. Ħabbejt ħlas iż-żina fuq kull qiegħa tal-qamħ, fuq kull andar li mort inti fuq x'qed jgħid Alla qed jgħid isma' fuq kull post ta' qima li inti dħalt fih. Wettaqt żina. Wettaqt adulterju spiritwali. Imma qed ikellem Alla, qed ikellem l-Iżrael. Nerġa' ngħidilkom morru simgħu l-istudju li għandna aħna fuq l-eżilju illi orma issa wasal biex jintemm u l-poplu qed jerġa' jirritorna lejn Alla ta' Iżrael u
taraw li Izrael huwa jiena u inti, aħna li mferxin mad-dinja kollha u li qed nisimgħu li Jaxua jsejħilna u qed induru lejh, aħna Izrael. Imma Alla x'qed jgħid, la tifraħx Izrael bħalma jaqbżu bil-ferħ il-ġnus. Inti żnejt u tlaqt il-Alla tiegħek, għaliex għax aħna lek mferxin mad-dinja kollha. Kieku il-poplu Iżraelit baqa' jadura l-Alla kif suppost, kieku ma kienx ikollu l-fejn jiġi mkeċċi minn Izrael u jiġi mferrex mad-dinja kollha mill-Assirjani. U għajt jedinna ħabbejt ħlas iż-żina fuq kull qija tal-qamħ, fuq kull post ta' ndar li int missejt, fuq kull knisja li dħalt, kull darba li rsaqt biex tqimni. Inti, il-moment li bdejt tqimni bil-mod tal-pagani li jiena tfajtek f'nofshom, inti wettaqt żina. Inti wettaqt adulterju spiritwali. Ftakru xedna fl-ewwel programm. Huwa Alla li xerridna mad-dinja kollha minħabba l-mod ta' missirietna kif kienu jgħixu, imma wkoll hija l-wegħda tal-Alla li jerġa' jiġborna lura b'qalbu kollha u b'saħħtu kollha se jagħmilha di. Imma sakemm dan iseħħ qed jgħid in-nisma' ifqu waqgħu fl-adulterju spiritwali, ifqu prostitwixxu rwieħkom ma' allat oħra, allat ta' knejjes moderni illi jiena ma kmandajtx li intom tqimu. Komplux tiċċelebraw li b'festi pagani li mort ngħidilkomx biex tfaħruni. X'qed nagħmlu li huwa adulterju spiritwali? X'qed nagħmlu fil-25 ta' Diċembru? Mela fil-ġurnata li l-pagani jiċċelebraw it-twelid tax-xemx, il-Kristjani qed jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. F'kelma waħda dan issa inti iżżawwiġt il-mara tiegħek u tiċċelebra l-birthday tal-mara tiegħek fil-birthday tal-ewwel arusa li kellek, għax għadek taħseb fl-ewwel arusa li kellek. Mela l-ewwel arusa li kellek kellha l-birthday f'Jannar. U l-mara tiegħek għandha l-birthday f'Marzu, minti tiċċelebraħ f'Jannar il-birthday tal-mara tiegħek għax tal-arusa dakinhar kien. L-istess ħaġa qed ngħidu. Adulterju spiritwali. Ħankomplu. Ħallast ħlas iż-żina fuq kull qija tal-qamħ, fuq kull andar, fuq kull post ta' qiegħa fejn tidħalt. Nerġgħu naqbdu naqa' fuq Rut u Boas għaliex il-fatt li Rut kixfet saqaj Boas ifisser li kienet qed tistiednu biex jersaq lejha biex jifdiha. Ma ninsewx bib tiegħi, fil-kelma tal-Alla m'hemm xejn miktub bħala storja u daqshekk, imma kollox fih is-sinifikat tiegħu. Hawnhekk Rut imteddet ħdej Boas li kien kiel u xorob, jista' jkollu xorob ovvja l-imbit għax kien fuq l-andar bħal kulħadd xorob xi naqa' żejda. U intefa' jistrieħ naqra u Rut għamlet kif qaltilha Naomi marret intefet ma' ġenbu u kixfitlu saqajh. Qollitlu l-libsa kulħadd jaf it-tip tal-bies li kienu jilbsu dak iż-żmien u kixfitlu saqajh. Sinjal li hi kienet lesta biex hu ikun jista' jifdiha. U dan narawh ukoll fil-lingwaġġ mitkellem mill-profeta Iżajija, dak il-profeta li ħafna jgħiduli imma Martin jiena ma nifhmux. Studjah, nerġa' ngħidilkom. Jekk intom qed tistudjaw, jekk intomx ħassaqsu l-mistoqsijiet, qatt ma ħajkolkom ir-risposti. Il-fatt li toqgħod bil-qiegħda quddiem predikatur u tolli jdejk tgħid Amen u Halleluja m'intix ħadd titgħallem. Saqs il-mistoqsijiet, fittex ir-risposti. Araw x'jgħid Iżajija, araw kemm hu sabiħ. U hawnhekk naraw kif Iżajja se jitkellem fuq tfajla verġni, li kif tfajla verġni hija Iżrael. Iżrael irid ikun verġni għal Alla, x'jiġifieri verġni għal Alla? Jiġifieri jimxi bħall-istruzzjonijiet tiegħu, mhux jadura Alla oħra, mhux jattendi knies oħra, mhux jattendi twemmin differenti minn dak li qallu Alla, le imma jimxi wara l-istruzzjonijiet tal-Alla, għalhekk huwa verġni. U naraw li Iżajja jirreferi għal Iżrael bħala tfajla verġni u qed tingħata twissija din it-tfajla li ser tiġi umiljata. U għalhekk naraw jordnala tinża l-istar dak il-liżar li kienu jitattaw bih u l-kurkar li huwa id-dublet u anke tikxef riġleha. Għaliex sabiex ikunu jistgħu jersqu lejha l-irġiel, sabiex issa mhux ħateqpa' verġni di. Ħatipprostitwixxi ruħha, araw xi jgħid Iżajja
kapitlu 47 minn versi 1 sa 3. Inżel minn hemm, oqgħod fit-trapp, xbejba bint Babilonja, oqgħod bil-qiegħda fl-art bla tron, bint il-Kaldin, ħadd ma jsejjaħlek iżjed il-ħelwa u l-għaxqana, aqbad il-mitħna u idħan it-qiegħ, neħki l-istar minn fuqek, erfa il-kurkar, ġifieri d-dublett, ikxef riġlejk, aqsa mixmajjar, jikxfulek ertek u jarawlek qajbek. Jien qed nitħallas u ma neħlisa lil ħadd. Mela x'qed narawha? Hawnhekk qed jgħid Iżajja lill-poplu ta' Iżrael il-fatt li kien qed jadura l-atfoloz, qed jgħidilhom issa ħadd tipprostitwixxu rwieħkom. U dan rridu narawh il-mod li qed jgħidilha ikxef, neħħi d-dublet, ikxef saqajk, naraw fid-del ta' dak li ġara fil-Ġenesi bejn Noe u Ħem, u kollha nafu l-istorja ta' Noe u Ħem, illi Ħem daħal u ra lil Noe mikxuf eri u daħaq u kollha nafu l-istorja ta' x'ġara illi Noe mbagħad seħet il-kana li huwa t-tifel ta' Ħem illa li minflok qattieħ mar jitħaq u jgħid il-ħutu x'ġara u ma ġarax. Naraw ukoll interessanti ħafna x'aħna qed nasma' Rut hija Moabita, ma ninsewx illi ir-razza ta' Rut, ir-razza li minnha ġie Rut, minn fejn bdiet? Bdiet mill-bniet ta' Lot. L-istess Lot kien fis-sakra u għax kien fis-sakra u daw iż-żewġ tfajliet ma kellhomx raġel x'għamlu resqu u kellhom x'jaqsmu ma' missierhom waqt li kien fis-sakra. U minn hawnhekk bdew ir-razza, minn hawnhekk ħarġu il-Moabiti, minn hawnhekk bdiet ir-razza ta' Rut biex naraw x'qed ngħidu, qed naraw li Rut kienet mill-Moabiti nies li ma kinux ta' Alla. Imma naraw li l-att ġust tagħha, l-fatt li kienet pagana, il-fatt li marret fuq l-andar u fitxet il-feddej, allura qed narawha tpatti għal ħażen ta' niesa. U l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna ħbib tiegħi. Aħna rridu nersqu fl-andar niltaqgħu mal-mulej ikonna relazzjoni intima miegħu hemmhekk fuq l-andar. U f'dan il-post insibu l-fidwa tagħna. Ħankomplu. Rut kapitlu 3 vers 15. Mbagħad qalilha ġib il-mantar ta' fuqek u żommu tajjeb. Żammitu u kejlilha 6 kejliet xejn qabbihomla u rħitela lejn il-belt. Interessanti, forsi xi ħaġa li aħna ma narawx, imma meta nistudjaw verament il-kelma tal-Alla, speċjalment studji illi ħerġin minn ġewwa Iżrael, mhux minn ġewwa l-Amerika ta' jew minn ġewwa Ewropa, minn ġewwa Iżrael. Għaliex il-kelma tal-Alla għand il-poplu ta' Ġuda qiegħda u minn hemmhekk trid toħroġ. Interessanti x-xebħ li jagħmlu ma' dak li għedna kif rajna. Alla ġib il-mantel, żommu sewwa u tafala fih ix-xejl biex tkun tista' tagħmel il-ħobs. U allura x'qed naraw? Qed naraw il-Boaz ipoġġi iż-żerriegħa f'ħoġor Rut u ġarritu. Huwa xi ħaġa ta' tipoloġija, huwa xi ħaġa li naqraw f'dan il-vers. Qed naraw li l-Boaz ipoġġi ż-żerriegħa f'ħoġor Rut u ġarritu. Nafu mill-Rut l-ewwel kapitlu li kien żmien il-ħsad tal-ewwel frott. Ara x'jgħidilna Rut l-ewwel kapitlu vers 22. U hekk reġgħet lura Naomi u Rut il-Moabija marbina magħha milli nħawwi ta' Moab. Kien żmien il-ħsad tax-xejn meta waslu Betlehem. Interessanti. Kollox interessanti f'dak li nkunu qed naqraw. Mela kienu hemmhekk fi żmien il-ħsad tal-ewwel frott. Qed naraw li kienet Betlehem. X'hija Betlehem? Betlehem hija belt il-ħobs. Minu il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem? Jaxua. Kollox huwa relatat bib tiegħi. Kollox jibda ma minn ġol andar. Biex Jaxua jkun jista' jkun il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem tiegħek, trid tersaq fuq l-andar, trid tersaq f'dak il-post
fejn inti tagħti il-qima tiegħek. Karattru ieħor interessanti li nsibu ħanaddu għalih f'dan il-programm ukoll huwa David. David illi bis-saħħa tiegħu naraw ukoll kemm il-darba jissemma dal-andar. Bħalma għedtilkom bibtiegħi l-andar huwa l-post fejn Abraham kien sewfri lil Iżak. L-andar huwa l-post fejn Alla iltaqa' ma' Mosè qallu neħħis-sandli għax hawnhekk post qaddis. Saqsilek innifsek, liemu l-aktar post qaddis, mhux ġo Iżrael, mhux ġo d-dinja, imma ġo l-univers. Liemu l-iktar post qaddis ġo l-univers. Mount Morea. Għal min mar Ġerusalem, jaf fejn Mount Morea. Jaf fejn kien hemm it-tempju, llum hemm il-Moskeja tal-Musulmani. Dak huwa l-iktar post qaddis. Il għaliex? Il huwa l-post fejn kienet tinżel il-glorja talla tiltaqa' mal-bniedem. Huwa l-post fejn Abraham offra l-Iżak, huwa l-post fejn Alla ltaqa' ma' Mosè, huwa l-post fejn David meta se naqraw ir-rakkont issa meta mar kontra dak li qallu Alla waqqaf il-mart milli jkompli jinferex. Huwa l-istess post fejn Salamun bena it-tempju, fl-istess tempju fejn kienet tinżel il-glorja xekkajna ġo fih. U fuq dan nagħmlulkom rapport, nagħmlulkom programm interessanti ħafna ħbib tiegħi. Ħafna. Ħalli tkunu tafu kemm importanti anke llum il-ġurnata li m'hemmx tempju u kollu importanti dak il-post. Imma x'qed naraw? Qed naraw li l-andar huwa post ta' qima. It-tempju għandu konnessjoni mal-andar. Il-tempju kien mibni fejn kien hemm l-andar. Nerġa' ngħid mela għandna żewġ tixbiħiet tal-post tal-andar. Il-post tal-andar huwa fejn jinfirdu it-tajbin mill-ħżiena huwa post ta' relazzjoni u ta' qima ma' Alla il-Missier. Ejja ħaraw ġara xejdinna l-tib tal-Kronaki. Kapitlu 21. Inħeġġitkom ħalli taqrawh kollu tal-kapitlu ta' aħna ħanaqraw biċċa minnu, imma hawnhekk qed naraw li David trid jieħu ċensiment. U Alla qallu lejt m'għandekx għalfejn tieħu ċensiment, allura fejn trid tieħu ċensiment biex tara kemm inti b'saħħtek. Il-fidi tiegħek mhux fija tkun b'saħħa mhux jien ħantijielek jekk għandek bżonn is-saħħa fil-pajjiż, imma David mar kontra l-istruzzjonijiet ta' Alla u xorta għamel dak ċensiment. Alla naraw illi ta' tlet options il-David ta' x'seta' jiġri u David għażel waħda minnhom u għażel li taqa' saħta fuq il-pajjiż għal 3 tiem u għal 3 tiem do mutu ħafna nies bil-pesta. U naraw illi ġie l-anġlu tal-mulej u kull fejn beda jmittidu, kull fejn beda jgħaddi dal-anġlu tal-mulej, in-nies bdew jimirdu bil-pesta u jimutu. Sakemm dal-anġlu ġie imwaqqaf. Imma interessanti l-fatt fejn ġi imwaqqaf milli jkompli jifrex il-mart dal-anġlu. Ejja naraw. Għax interessanti tkunu tafu li l-anġlu ġi mwaqqaf fil-post tal-andar. Xu wasal fuq l-andar ta' Ornan il-Ġebużi ħalla għallu jieqaf daqshekk issa tkomplix. U allura staru naraw di l-andar, dil-biċċa art ta' Ornan il-Ġebużi, x'kienet, x'sinifikat għandha, naqraw. Ktib tal-ewwel Kronaki, kapitlu 21 vers 15. U Alla bagħat anġlu Ġerusalem biex jeqrida. Imma meta kien se jeqrida l-murej ra u s-sobieħ mid-deni u qal lill-anġlu qarriq biżżejjed, żomm idejk. U l-anġlu tal-mulej dak il-ħin kien ħdejn il-qija ta' Ornan il-Ġebużi. Dan huwa l-istess post. Il-post fejn l-anġlu twaqqaf milli jkompli jferrex il-mar tal-pest huwa l-istess post fejn Alla iltaqa' ma' Abraham u qallu hawnhekk trid toffrili l-ibnek Iżak. L-istess post. Ejja ħankomplu naqraw. Għax issa rridu naraw illi David xtara din il-biċċa art biex tagħti jagħmilha post ta' qima. Qed taraw imma fejn xtara David biex jagħmel post ta' qima? L-andar. Għax l-andar fil-ren spirituali huwa l-post fejn aħna niltaqgħu ma' Jaxua mal-feddej tagħna. Araw xi ġmiel. L-ewwel scroll tal-Kronaki, kapitlu 21 vers 18. U l-anġlu tal-mulej qal lil Gad biex jgħid lil David jitla u jtella artal lil mulej fuq il-qija ta' Ornan il-Ġebużi.
U David tara skont il-kelma ta' Gad li kien qallu fisem il-mulej. U Ornan dar u ra anġlu. U l-erba' u li kienu miegħu inħbew. Ornan kien qed jidres il-qamħ. Qed taraw fejn kien fuq il-qija fuq l-andar qed jidres il-qamħ x'inraw l-anġlu twerru daw. Malli David wasal ħdejh Ornan ħares u ra lil David. U David qal lill-Ornan għatini il-post tal-qija biex nibni fih artar lil-mulej. Xi ġmielu ġveru. Għatiju li bkemm jiswa flus u hekk tieqa fil-pesta minn fost il-poplu. U Ornan ġeb il-David ħudu ħajamel sidi s-sultan dak li jidillu li hu l-aħjar. Ara, nagħti l-baqra s-sagrifiċċju tal-ħruq u x-xadba għal-ħatab u l-qam ħall-offerta kollox intik. U s-sultan David qal lill-Ornan le, nixtrih b'kemm jiswa flus. Titilu b'xejn, ma David qallu le, nixtrih b'kemm jiswa flus. Għax ma nofrix dak li hu tiegħek lill-mulej u lanqas nofri sagrifiċċji bla ħlas. U David ta' lill-Ornan għal post 600 ċekel tad-deb blużin. Ħafna ma ninsawx xedna anke fil-paraxa. Abraham ħallas ħafna aktar biex ta' taxtara biċċart fejn kien hemm lar biex ta' jibni jitfen fih lil Sara. Ħankomplu. U David bena hemm artar lil-mulej u offra s-sagrifiċċji tal-ħruq u s-sagrifiċċji taslim u sejjaħ lil-mulej u dan wieġbu bin-nar mis-sema fuq l-artar tas-sagrifiċċju tal-ħruq. Imbagħad il-mulej ordna lill-anġlu u dan daħħal x-xabla fanta u dak iż-żmien meta David ra l-mulej wieġbu fil-qija ta' Ornan il-Ġabużi offra sakrifiċċji hemm. It-tabernaklu kien għamel Mosè fid-deżert u l-altar tas-sagrifiċċji tal-ħruq dak iż-żmien kien għadhom fuq l-għolja ta' Gidjon. Qed naraw ħbib kemm huwa interessanti qed naraw illi dan huwa l-istess post fejn wara Salamun bena it-tempju. Dan huwa l-istess post fejn għal ħafna żmien għal ħafna snin Alla għażel li jinżel il-glorja xekajna tinżel biex tiltaqa' mal-poplu tiegħu. Araw it-tempju ta' Salamun kif inbena fl-istess post. Issa ħammorru għat-tieni scroll tal-Kronaki. It-tieni scroll tal-Kronaki kapitlu 3 vers 1. U Salamun beda jibni t-tempju tal-mulej f'Ġerusalem fuq l-għolja ta' Moraja fejn il-mulej kien der lil David missieru fil-post li kien ħejja David fuq il-qija ta' Ornan il-Ġabużi. Qed naraw it-tempju li Salamun bena kien fl-istess post fejn Ornan il-Ġabużi kien qed jidres Alla waqqa fil-pesta milli tkomplet infirex f'dak il-post, għax huwa post qaddis, ma jistax ikun hemm mart fih fejn hemm il-glorja tagħna, fejn hemm ix-ċikajna glori, fejn hemm preżenza tagħna, ma jistax ikun hemm mart, hemmhekk waqaf. Għax minn dejjem kien post qaddis għal Alla. Minn żmien Abraham qallu waw, jibda jqim lill-poplu, ħanitkellmu fuqhom daw tagħmlulkom programm għax interessanti. Allora x'qed naraw biex nibdew nikkonkludu ħbib tiegħi din is-sensiela, issa qed naraw li l-andar huwa post il-ġudizzju. Post il-ġudizzju u l-prova. X'jekk inti tidħol fih, jekk inti tindem, jekk inti tersaq u jkollok verament relazzjoni ma' Alla, allora il-ġudizzju issa mhuwiex għalik. Huwa post fejn hemm preżenza qawwija u tal-biża'. Qed naraw kemm kbira l-preżenza. L-andar fejn bena t-tempju, l-andar huwa l-post fejn Alla għażel li jinżel biex iltaqa' mal-bniedem. Idħol inti f'dak l-andar. Muqgħod attent għax huwa post illi il-preżenza tal-Alla hija qawwija. U hija tal-biża' għalhekk qedtilkom ma tistax tidħol f'dan il-post. Tiċċelebra festi pagani ħbib tiegħi. Ma tistax tidħol quddiem Alla u qalbek qiegħda tqim il xi ħadd ieħor, anke jekk ma tafx li qed tqim il xi ħadd ieħor. Imma llum taf illum m'għandekx skuża qed tisimgħu it-tagħlim. Naraw li huwa post ta' ħelsien, huwa l-post fejn il-qamħa u tiġi separata minn maqxur, il-qxur imur għall-ħruq u jinġema' il-qamħ. Inti dieħel fuq l-andar, qis li inti tkun il-qamħa u mhux il-qoxra. Għax il-qoxra ħat intafa' għal-ħruq, il-ħżiena ħajmorru fi xmara tan-nar u jinħarqu dal-bal dejjem.
mentri dawk li huma qamħa jibqgħu fil-post ta' qima. Il-ġusti, dawk li jridu jirtu l-art. L-andar huwa fejn Alla u l-arusa tiegħu jinnamraw bibtiegħi. Dak huwa l-andar fejn Alla u l-arusa tiegħu jidħlu f'relazzjoni intima. L-andar huwa post qaddis fejn fih tikber iż-żerrija u ssir is-separazzjoni u l-ġudizzju. Qis li tkun f'dan il-post il-ħin kollu. Għaliex Alla il-Mose qallu inża s-sandli. Għax huwa post qaddis. Post bħal marajna u għawek fejettilkom ejja ħalli naraw xjajt il-tib ta' Rut kapitlu 3 post 3 post fej fih tidħol trid tinħaseb. Bħal mamlet Rut qabel ma rid tintaqa' ma' Boaz, inħaslet, indiglet biż-żejt, libset l-aħjar ħwejjeġ. Ejja ħanaraw x'kienu daw it-tlet affarijiet illi suppost aħna għandna nagħmlu biex nidħlu fl-andar. Dan huwa l-istess kmandament li Alla ta' lil-Mose biex jagħmel lill-Aron u lill-ulidu meta se jidħlu biex jiltaqgħu miegħu fit-tempju, meta jidħlu biex iqimuh. Jiktib tal-Eżodu kapitlu 40 vers 12 jgħid hekk. Imbagħad tressaq l-Aron u lill-ulidu fil-bib tat-tinda tal-laqa taħsilhom bl-ilma. Tlibbes l-Aron bl-ilbis sagru, tidilku u tikkonsagrah biex iservi ta' qassis. Dan huma l-istess tliet affarijiet illi Naomi qalet ir-Rut biex tagħmel. Inħasel, indelek bil-firħa u ilbes il-ħwejjeġ sbieħ. L-istess tliet affarijiet li Alla qal il-Mose biex jagħmel l-Aron. Aħslu, libsu l-ħwejjeġ li qed nordnalek jien u konsagrah biż-żejt. Dan huma l-istess tliet affarijiet li aħna rridu nagħmlu meta niġu biex nidħlu fl-andar, għalhekk qedtilkom ma tistax inti tiġi tqim l-Alla bil-mod tiegħek, trid tkun nadif, trid tidħol quddiem Alla kif qed jgħidlek hu. Aħna għandna l-mentalità li kamna u it's the time to worship ejja kif inti biex tfaħħar il-mulej. Il-mulej qed jgħidlek isma' tittamel daw it-tliet affarijiet biex tiġi fil-preżenza tiegħi. Tfaħħru tista' tfaħħru kif trid kemm trid, imma biex tidħol fil-preżenza tiegħu hemm daw it-tliet affarijiet li rridu nagħmlu. Ejja ħanaraw x'inhuma. Nistgħu nidħlu aħna fil-preżenza t'Alla fuq l-andar biss jekk aħna maħsulin. Jekk aħna maħsulin bil-mamudija. Araw x'jgħid fl-ittra tal-Lut kapitlu 10, 22, vers 22. Ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa. Jekk inti qed tiċċelebra festi pagani, la għandek qalb sinċira u waqqas fidi sħiħa. Ejjew nersqu b'qalb sinċira b'fidi sħiħa, biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bilma safi. Mela rrid ikollna l-mamudija fi Kristu biex inkunu nistgħu nidħlu u jkollna relazzjoni miegħu fuq l-andar. It-tieni, Galatin kapitlu 3 vers 27. X'irridu nagħmlu? Intom li intom magħmda fi Kristu, ilbsu lil Kristu. Mela issa rridu l-ewwel inħasslu mamudija. Issa rridu nilbsu l-aħjar ilbies. L-aħjar ilbies huwa Kristu biex inkunu nistgħu niltaqgħu miegħu fl-andar. U t-tielet punt u rridu nkunu ikkonsagrati u midluka għal-mulej. Dana joħroġ fit-tieni ittra li Pawlu kiteb lil-Korantin, kapitlu 1 vers 21, Alla u li wettaq kemm lilkom u kemm lilna fi Kristu. Ikkonsagrana għalih innifsu. Kun ċert li inti konsagrata l-Alla. Kun ċert li Alla konsagrat. Alla ma jistax jikkonsagrak jekk inti dek qed qimu b'festi pagani, bħal huma il-miliet, bħal huma jum San Valentinu, bħal huwa l-Easter Sunday, l-knejjes moderni jiċċelebraw. Allum ħanifqu naħseb nagħmlulkom programm ieħor fuq pożizzjonijiet u xi jfissru biex infaħru lill-mulej. U kif inqimu il-mulej bil-pożizzjonijiet li aħna nużaw dak li jissejjaħ anke body language. U dak jkun il-programm ta' wara da forsi jkun l-aħħar programm f'din is-sensiela. Sakemm nerġa' narakom infakkarkom illi aħna
ta' Messjanik Malta, l-komunità Malta Messjanika niltaqgħu kull nhar ta' Sibt għax aħna nżommu l-jum qaddis tas-Sibt kif jgħid ir-raba' kmandament fil-Ktieb ta' Eżodu kapitlu 20 vers 8. Aħna nżommu l-jum tas-Sibt qaddis, allura niltaqgħu fil-jum tas-Sibt fl-10 ta' filgħodu nagħmlu studju tal-Paraxa, studju li jkun qed isir fil-Knies Messjaniċi mad-dinja kollha. Inkunu qed nilaqdu ma' eluf kbar ta' nies madwar id-dinja kollha, nagħmlu dak li Alla jsejħilna biex nagħmlu, wara l-istudju tal-Paraxa nfaħru l-mulej bil-kant, nxejru bil-bnadar u nisfnu u noħdu pjaċir, u mbagħad nagħmlu studju bibliku, wara l-istudju bibliku nagħmlu dak li jissejjaħ fellowship. Naqgħu hemmhekk fis-sala naħdu pjaċir, niltaqgħu ma' xulxin, niddiskutu x'ikun qed isir f'ħajjitna, x'qed jagħmel il-mulej magħna, niddiskutu xi testimonjanzi li l-mulej ikun qed jagħti kelma ta' faraġ, kull ħadd ikollu bżonn kelma ta' faraġ, u niddiskutu skritturi li l-mulej ikun qed ipoġġi minn żmien għal żmien fil-qlub tal-poplu tiegħu. Sakemm narakom fi programm ieħor ħbib tiegħi fisem il-Komunità Malta Messjanika nsemmilkom. Shalom.